jistaqsi kull nhar ta' ġimgħa fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. It-taħwit li beda bih fil-kampanja elettorali tiegħu il-Partit Nazzjonalista ġie notat mill-midja. Il-Malta Today innotat kif il-Partit Nazzjonalista beda fuq siq ħażina. Bititlu Labour Rights Nationalist Strongs, ir-rapport jinota kif fix-xandira ta' tnedija tal-kampanja il-Partit Nazzjonalista kellu jaqta' d-diskors tal-kap u minflok jitfa' teleshopping. Wara qtil ta' Jean Paul Sofija. Id-diskorsi kollha fit-tnedija tal-kampanja elettorali nazzjonalista bil-kemm kienu jinftemu biqtuh fit-trasmissjoni. Dan apparti li l-Partit Nazzjonalista kien għadu lanqas nieda l-kampanja elettorali b'mod uffiċjali li ma fetx sit. Is-sit alik.com. Sostenituri tal-Partit Nazzjonalista esprimew rabja kbira l-mod kif it-tnedija tal-kampanja elettorali tiegħu il-Partit Nazzjonalista lanqas wassal trasmissjoni għax ix-xandira bdiet taqta' l-ħin kollu. Sostenitur staqsa fejn qed imorru l-flus li qed jiġbor il-partit li qal li qed imorru għal apparat ġdid fil-midja tiegħu. Imbagħad fil-Mosta wieħed minn tal-bidu li niżel biex jitkellem kien David Kaza. Id-differenza kienet ukoll xi niżlet mezzola bil-bodyguards u kanzunetta ta' kumpanja u drone kamera tirfuqha. U Bernard Grech biex jagħmel id-diskors tiegħu. Il-problemi fit-tluq tal-kampanja elettorali tal-Partit Nazzjonalista komplew anke waqt il-bulettini prinċipali tal-aħbarijiet tal-Midja Nazzjonalista. Bernard Grech jispiċċa lanqas jiġi rapportat fil-bidu u minflok kienet mezzola li ħadet il-prominenza kollha. Tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech. Skużaw ruħna jidher li hemm xi problema teknika.